Deputat nazzjonalista li jitla minn Għawdex Chris Sajt mhux se jkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss fisem il-Partit Nazzjonalista. Chris Sajt huwa fossal deputati oħra bħal Ryan Kallus, Evan Bartolo, Robert Kutajjar u Claudette Buttigieg li ħabbru li mhux se joħorġu għall-elezzjoni. Il-maġġoranza assoluta tagħhom ħabbru li mhux se joħorġu mindu Alex Bord sar kap tal-Partit Nazzjonalista. Chris Sajt reġa' qal li mhux ħireġ l-elezzjoni waqt il-programm Ricky Debates fuq ix-xandir nazzjonali l-ġimgħa filgħaxija. Huwa sigriet magħruf li Chris Sajt mhux kuntent kif sejri l-affarijiet fuq 13 distrett elettorali bil-manuvri mbuttati minn Alex Bord u lil min irid fuq id-distrett li minnu jitla Bord. Fuq Għawdex il-Partit Nazzjonalista issa għandu l-kandidat ta' Jason Azzopardi Frank Anthony Tabone, dan kien spettur fl-FCID u meta spiċċa mill-korp Jason Azzopardi kien sellimlu u qalli dispjaċih li Tabone spiċċa. Chris Sajt huwa ex-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u sa ftit ta' snin ilu kien involut ferm fid-Dar Ċentrali. Chris Sajt kien anke ħareġ għal kap nazzjonalista u tellaq fl-aħħar round kontra Adrian Delija wara l-elezzjoni ġenerali tal-2017.